Jaf idum ġimgħat biex jinġib lura Malta. L-investigaturi qed iżommu skitt totali dwar Adrian Hillman, iżda huwa ċar li din is-sitwazzjoni qed titfa' l-attenzjoni kollha fuq wieħed mill-iktar figuri ewlenin li allegatament kien imdaħħal f'korruzzjoni u ħasil ta' flus ma' Keith Schembri blajnuna dejjem skont l-akkużi li qed isiru ta' Brian Tonna u Carl Cini fost l-oħrajn. Fl-aħħar sigħat il-Korp tal-Pulizija qal lil Net News li ma jistax jagħti dettalji dwar l-identità ta' xi ħadd li fuq jkun hemm suspett raġonevoli li għamel xi reat jew li se jiġi akkużat quddiem il-qrati. Għalkemm issa nistgħu nikkonfermaw li t-talba l-estradizzjoni ta' Adrian Hillman intbatet lill-awtoritajiet tar-Renju Unit. Iżda jidher li l-Pulizija ta' Malta u l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali għadhom ma rċevewx risposta. Skont rapport li der fit-Times of Malta jidher li dan il-proċess biex l-eks direttur tal-Allied Group jinġib Malta jista' jdum diversi ġimgħat. Proċess deskritt bħala xi ftit jew wisq komplikat minħabba diversi raġunijiet. Jidher li l-Pulizija Maltija għall-ewwel darba minn kemm ilu li r-Renju Unit ħareġ mill-Unjoni Ewropea użat is-Surrender Agreement biex Hillman ikun jista' jinġib Malta. Dan il-ftehim jiskatta f'każ li pajjiż tal-Unjoni Ewropea u r-Renju Unit ikunu qed jikkoperaw fuq fast tracking ta' estradizzjoni. It-Times pruvaw jikkuntattjaw lil Adrian Hillman iżda hu ma weġibx. L-akkużi fil-konfront ta' Hillman ħarġu wara inkjesta dwar ix-xiri ta' 3 magni tal-istampar ta' Progress Press mill-kumpanija Casco Limited ta' Keith Schembri. Fil-qorti ħareġ li Progress Press spiċċaw ħalsu madwar 6 miljuni aktar milli kellhom iħallsu fil-waqt li Keith Schembri u persuni oħrajn allegatament għamlu aktar minn 5 miljun euro profit minn fuq dan id-deal. Schembri allegatament iffiltra l fuq minn 650,000 euro lil Hillman f'aktar minn 30 transazzjoni suspettuża bejn l-2011 u l-2015. Instab ukoll li Hillman iddepożita 225,000 euro fi flus kontanti fil-kont tiegħu tal-HSBC bejn Jannar tal-2011 u Frar tal-2016.